Senjuri, insemmilkom u grazzi tal-li naqattu miegħi u l-komplement tat-tim għal-programm Qribna ftit minuti kollox. Qabel nitobbidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon aħna nżommukom aġġornati dejjem konċiżi u diretti bħal dejjem dwar dak kollu li qed jiġri madwarna, dejjem naturalment b'doża politika. Llum ftit minuti dwar l-Oro Parlamentari Laburista Daniel Attard, smajtu dwar Daniel anke riċentement fl-aħbarijiet u l-Huawei x'qed jiġri eżatt. Ħanħalli f'idejn Olin spjegazzjoni dettaljata u konċiża ftit minuti bħal dejjem u jispjegalkom hu din il-kwistjoni mill-bidu sal-aħħar. Insegwu. Daniel Attard, l-Europarlamentari Laburista li kien mistieden minn assistent tiegħu biex jattendi logħba futbol. L-MP spjega li vera mara l-logħba, iżda li ma kienx jaf kien li l-istedina kienet ġejja mill-kumpanija Ċiniża Huawei. Kien għalhekk li spiċċa semma f'investigazzjoni li kienet qed issir fuq numru ta' persuni oħra. Sa dan it-tant ħareġ fattur ieħor importanti li l-MP Daniel Attard laqa b'mod pożittiv dan kif ħarġet l-aħbar li l-konverzazzjoni li kellu mal-lobbyist tal-kumpanija Huawei ġiet irrekordjata b'mod sigriet minn investigaturi. L-MP Daniel Attard spjega li b'dan il-mod jiġi garantit li hemm provi li jikkonfermaw il-verżjoni tiegħu tal-fatti. Daniel Attard diġà talab li titneħħilu l-immunità parlamentari tiegħu biex ikun jista' jagħti il-verżjoni tiegħu tal-fatti. Hawnhekk wieħed jara il-maturità tiegħu b'din id-deċiżjoni biex jikkopera bisħieħ mal-awtoritajiet Belġani. Daniel Attard irrimarka wkoll li sa Marzu li għadda meta ltaqa' ma' rappreżentanti tal-Huawei il-laqgħa kienet irreġistrata fir-Reġistru Uffiċjali tal-Parlament Ewropew waqt li bejn Settembru u Frar ir-rappreżentanti tagħha ltaqgħu ma' 22 Ewroparlamentari ieħor. Fatt ieħor importanti illi ħareġ minn dan kollu li ma sar ebda emil min-naħa tal-MP li b'xi mod ifavorixxa lil din il-kumpanija Ċiniża. Grazzi lilek Nolin tal-ispjegazzjoni li tajtna ħana bħal dejjem fatwali f'dak li nikkomunikaw magħkom it-telespettaturi sabiex nżommukom ukoll aġġornati u marfa intom stess dwar dak li qiegħed iseħħ madwarna. Minnaħa ma baqa' li xejn xi nżid li fil-li nirringrazzjakom tal-li segwejtu Qribna bħal dejjem jekk tliftu xi programm jew ieħor u qegħdin turu l-apprezzament u l-gratitudni tagħkom għal dan il-programm fuq il-paġna ta' Facebook Qribna tkunu tistgħu issibu mill-ġdid dawn l-istess filmati li nħejju miljum mal-jum sabiex kemm jista' jkun nżommukom aġġornati dwar x'qed jiġri ġewwa pajjiżna. Għalissa, grazzi tal-li kontu magħna.